Friħ li laħa il-forza sitta u baħar imqalle pi sinjura Michelle Muscat asmet il-fligu bejn Għawdex u Malta bil Il-vjaċ dwar madwar satejn u tlet kwarti u Michelle Muscat għamlet kważi rotta kolla waheda sa 500 metru bot mit-ċirkewa inaqdu maħħa 5 sewwiema tal-Multa Special Olympics. Fu i diversi personi stennewa bil ħerqa fostum il-Prim-Ministru Joseph Muscat u li da Michelle Muscat i chairperson person tal-Fondazzjoni Marigold u għamlet din l-sfida biex jinġabru fondi għal-Multa Special Olympics li se f f'Los Angeles. Intant segwu reazzjoni ta' Michelle Muscat e kif temmet l-sfida taħħa. L-sfida għba iktar gbira mill-ħsept kont għamilt forza erba kontont ma konċom forza sitta, l-lum forza sitta, ġifiri, kien emmin, anka forzi jassuġġeri xalli niposponu għamma, naħseb li xtaqt li xorta għamela l-lum, għanżomma l-kommitment li għamilt, u r-naxxili, u naħseb li tenturi li meta jinti fil-ħajja tritt tamel xaħġa, jak tpoġġu moħħokem, t prova ta' salarija u jurnesċilek.